Għoġbitek, Peter. Music, ħafna, fakritna ħafna, xkulħat kien għet jgħet fil-familja ta' Gianluca. Liva, vero. Von Trapp Family, kanta u kolla, kolla fil-muzika. Kan s-sat l-ħarġet fl-1959. Għara kemila ta' għara le kont nafa. Et jidra minn lek. Kont nafa kon nafa jen. Et jittiħed minn lek. Mux bi riċerka, di kon nafa jen għaxin għantis ħafna tal-muzika. Għaj, ma' għomu testu kolum li ħafna. Proset ħafna vero ġbit di kan s-sat tal-musicals u tal-films kom tamlu iktar, għaxin toġbu ħafna mal-telespatu d-ritana.